B'investiment ta' 60,000 euro l-proġett Tino Dajab immexxi mill-professur Joseph Borch u t-tim tiegħu mill-Fakultà ta' Xjenzi tas-Saħħa fi ħdan l-Università ta' Malta għandu lan li anqas nies ikollhom komplikazzjonijiet kawża tad-dijabete. Ġeneralment il-problema fil-persuna li bati b'diabete tkun ilha ġejja. Ġeneralment il-persuna ma jindunax biha mill-ewwel. Però fil-livell ta' ċelluli ta' DNA il-problema tkun diġà evidenti. Allura permezz ta' dan il-proġett aħna nkunu nistgħu nidentifikaw propju il-bnanar il-ħomor biex ngħidlek. Fejn qiegħed id-difett, fejn hija l-problema, il-pazjent ikun jista' jiġi infurmat qabel. Fit-tnedija ta' dan il-proġett ġi spjegat li bir-rata ta' każijiet ta' dijabete f'Malta li laħħaq il-11% tal-adulti, dan il-proġett se jindirizza din il-problema biex itejjeb il-kwalità ta' ħajja tan-nies. Permezz ta' avanzi teknoloġiċi u testijiet bioloġiċi ġodda, dan il-proġett se jwassal għal fejqan aktar veloċi u jonqsu l-amputazzjonijiet ikkawżati mid-dijabete u mill-kolesterol. Jiġifieri ġala darba nkunu nafu li huma l-mikrobi u għalfejn huma reżistenti għal mediċini, mela għal darb'oħra nafu x'mediċini jistgħu jintużaw u mhux ikun hemm element ta' try and error u jilħqu jgħaddu ġranet li huma prezzjużi ħafna fil-kura tan-nies. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Keith Azzopardi-Tanti rrimarka li dan l-investiment qed isir direttament għan-nies. Qal li r-riċerka trid tintuża biex jiġu indirizzati l-isfidi tal-lum u li permezz tat-teknoloġija jistgħu jinelbu.